Dak ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd kien lejl li matulu l-Prim Ministru Joseph Muscat kien marraf li l-Forzi Armati ta' Malta kienu majta f'operazzjoni ta' salvataġġ oħra fil-Baħar Mediterran. Din id-darba der li kienu se jmutu iktar nies milli jsalvaw. F'attività fil-Marsa l-Prim Ministru qal li mhix aċċettabbli, bħalma mhux aċċettabbli l-fatt li Malta u l-Italja għadhom qed jaffaċċjaw din l-isfida weħedhom. Minkejja l-paroli kollha, minkejja din it-traġedja kollha, qegħdin waħedin aħna dawn iż-żewġ pajjiżi. Kulħadd farfar. L-Ewropa veru qed naraw sinjali inkoraġġanti li qegħdin jifhmuna aktar. Imma huma l-kliem tal-politiċi. Ir-rakkonta dak li ntqallilu mill-uffiċjali tal-Armata Maltija dwar kif fuq il-baħar kien hemm nies f'wiċċ l-ilma u jaraw minnu mejjed u minnu ħaj. Ħidma li l-forzi Maltin qegħdin jagħmlu bl-ikbar impenn. Nistidinkom u wegħdkom li aħna ħanamlu tal-poplu ċkejken u żgħir bil-ftit riżorsi li għandu, inwedkom naħlifilkom li ħanamlu dak kollu possibbli biex insalvaw kull ħajja possibbli. Il-fatt li f'Malta ma daħlux id-dajes li daħlu f'pajjiżi oħra ma jfissirx li pajjiżna se jfarfar mir-responsabbiltà. Lanqas l-Ewropa ma tista' tneħħi l-pis minn fuq spallita. Għaddejja traġedja li jekk l-Ewropa u d-dinja tkompli tagħlaq għajnejha għalija u aħna bħala Malta maħniex ħanagħlqu għajnejna. L-Ewropa qatt tkun iġġudikata bl-iktar mod qiebes kif ġiet iġġudikata f'perjodi storiċi meta għalqet għajnejja għal ġenoċidji kbar li seħħew.